L-eks sieħeb ta' xenin Meg ġeler impa ġi kundanna 30 sena ħabs wara li kien akkużat li qatel affaw issu tal-2018. Xenin Meg kienet instabet mejta fadira dem bon amħanxar mal-ġem ta' triq il-Mastru Daxxi f'Santa Venera. L-Olandiż ta' 24 sena kien ammetta li qatilha. Ammissjoni li saret fl-14 ta' Ottubru li waslet biex hu ma jgħaddix ġuri. Dan l-attaqtila liġi kien kapaċi jwassal għal sentenza ta' omor il-ħabs iżda permess ta' negozjat. Sjar minnaħa tad-divisa, is-sentenza tniżlet għal 30 sena. L-akkuża ġi mitlub mill-qorti biex ħallas ukoll multa ta' 116 euro u 47 ċentesmu talli kellu fil-possess tiegħu sikkina. Xenin Meg kienet temmet ir-relazzjoni mal-akkużat ġimagħtejn biss qabel l-omiċidju wara diversi episodji fejn kien aggressiv magħha. Fil-lejl li fih seħħet it-traċedja jirriżulta l-inqal argument fir-residenza tal-akkużat bi tfajla titlaq mill-appartament. Iżda sfortunatament kollox eskala minn dak il-mument il-qudiem. Kien hawn irrimpa qabad sikkina ta' bejn 4 u 6 purtieri mill-kċina u ħareġ jiġri barra fit-triq fejn laħaq lil Xenin Meg u attakka ftit il-bot mill-karozza tagħha. Dan kollu nqabad filmati ta' kameras tas-sigurtà elevati mill-pulizija u li juru wkoll li l-Olandiż waddab l-arma tad-delitt u l-mowbajl tal-vittma f'terrazzin viċin fejn seħħ id-delitt. Wara, iżda żoħ ritorna lejn ir-residenza tiegħu sa ma waslu l-pulizija li sabuh fuq sufan u ma reżistix l-arrest.